Il-paċi miegħek lilek li qed tismani. Dan huwa programm ieħor mis-sensiela tal-programmi tagħna Ulied is-Sultan. Insejħu Trinita Qaddisa flimkien l-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. It-tema tal-lum hija Alla jħobbni gratis. U biex jiena nifmu din il-frażi se nistieden lil Pawlu llum. Iva se nitkellmu fuq Pawlu, fuq Kristu, u mbagħad anke naraw jien u int fejn nidħlu. Pawlu huwa personaġġ importanti fuq il-ħajja ta' kull waħda minna. L-ewwel nett eżis semmija tajjeb nifmu li l-ħajja nisranija hija avventura fil-veru sens tal-kelma. Il-bniedem hekk u faċli fil-ħajja tiegħu jipprova jillimita l-orizzonti tiegħu kif anke semmejna l-aħħar darba. Imma Ġesu Kristu irid jagħtina avventura. Il-ħajja hija avventura. Tgħix ma' Ġesu Kristu huwa vjaġġ skomdu kemm trid, imma huwa vjaġġ sabiħ, immens. Dan jgħinna biex nippruvaw nifmu daqsxejn il-Pawlu, għax biex nifmu lil Pawlu irridu nifmu xi ħaġa waħda. Iva, biex nifmu lil San Pawl irridu nifmu li hawnhekk għandna avventura, għandna storja ta' mħabba. L-istorja ta' Pawlu hija storja ta' mħabba. Ġesu Kristu ħab lil Pawlu, Ġesu Kristu iġġennen wara Pawlu u Pawlu ġġennen warajh bħala risposta u Pawlu ħallih ġennu. Hawnhekk mela kif għedna għandna storja serja ta' mħabba, tant li San Griżostmu jasal biex jgħid li l-qalb ta' Pawlu hija l-qalb ta' Kristu. Hawn mela għandna storja ta' żewġ tiqlub li huwa l-qofol tal-Kristjaneżmu. Il-qofol tal-Kristjaneżmu mhijiex il-liġi, mhumiex l-isforzi, mhumiex il-kmandamenti lanqas il-preċetti. Il-qofol tal-Kristjaneżmu hija propju qalb ta' Ġesu Kristu li tħabbat favuri, li tħabbat għalija. Imbagħad meta jana niskopri din il-qalb, allura awtomatikament mingħajr sforz bħalma jgħid Santu Wistin titwielet l-imħabba tiegħi lejh. Hekk storja tgħid li darba kien hemm raġel li waqa' ġobir. Dal-bir ma kienx fih ilma ma kien fih ħafna tajn. Dan ir-raġel beda jgħajjat tal-lajnuna ħalli jindunaw bih. Għadda wieħed raġel u qallu hawn ġbin x'inqal għalek? Dan qallu x'inqal għali, qallu waqgħid. Dak qallu wisa jprova, wisa stinka, għamel xi ħaġa ħalli toħroġ. Qallu hi ma nistax kissirt idejja, kissirt saqajja, kif nista' nipprova, kif nista' nistinka. Intant għadda raġel ieħor dan qallu x'bin xiġralek. U fil-pron dak ir-raġel li kien hemm qabel qallu miskin dan ir-raġel waqa' u ma jistax jitla' waħdu. Tibżax qallu ħa nitfgħu ħabel, ħalli forsi jintrabat u niġibduh. Qallu ħa nwadbulek ħabel hi. Le tat wadbu xejn għax għandi jidi mkissra ma nistax nintrabat. Għadda t-tielet raġel li dan kellu sens komun biżejjed u interess biżejjed. Meta sar jaf bl-istorja, qallu ħa ngħidlek x'nagħmel, ħa ninżel jien. U dan ir-raġel niżel huwa. U biex jerfa' lil dan ir-raġel mit-tajn mill-ħama kellu jitbaxxa iktar minnu. Biex terfa' xi ħadd mill-art ikollok titbaxxa iktar minnu mhux hekk? Dan ir-raġel kellu s-sens komun u l-interess sabiex jitħammeċ huwa ħalli jkun jista' jaqla lil dan ir-raġel mill-ħama u jista' jtellaw il fuq. Hekk jagħmel il-Qaddis Alla tagħna. Huwa mhux jgħidilna x'għandna nagħmlu itla sforza stinka, mhux jibgħat messaġġiera biex jibgħatilna l-ħbula biex noħorġu, imma huwa stess jinżel. Dan huwa Alla stess li niżel u tbaxxa iktar fil-fond, tbaxxa iktar minni li ħammeċ idu mhux biss bit-tajn imma bid-demm bħalma nafu, ħalli lili jkun jista' jaqlani minn dan il-ħama. Għalhekk l-istorja tal-Kristjaneżmu hija storja ta' qalb, storja ta' bniedem li jismu Ġesu ta' Nażaret li kellu interess biżejjed fija u kellu sens komun biżejjed f'moħħu li jidduna li s-sitwazzjoni tiegħi hija serja, li għal xejn joqgħod jgħidli stinka tħabat sister, għal xejn joqgħod jibatli il-messaġġiera, imma niżel huwa stess, ħammeċ idu, tbaxxa iktar minni biex lili joħroġni. Dan hu s-sigriet li fehem Pawlu. Infatti jekku, Pawlu sab fi Kristu xi ħaġa li tajjeb li aħna l-kol niskopruha. X'sab Pawlu f'Ġesu Kristu?
sab 3 affarijiet li huma importanti li aħna wkoll jeħtieġ niskopruhom. Jien irrid niskoprihom, intom eżis semmija tridu tiskopruhom bil-mod il-mod. Kristu llum irid jgħidilna araw xi ġimiel, araw x'panorama sabiħa u den jgħidulna biex aħna ma naqtawx qalbna. Aħna l-kol se naslu, aħna l-kol se nduqu l-ferħ. Qed jgħidilna Ġesu, araw kemmu sabiħ il-Kristjaneżmu, ejjew nibdew din l-avventura, ejjew nimxuha, għax forsi fil-ħajja tiegħek inti waqaft f'ċertu mument, ħallejt it-trab jidħol u għattilek is-senduq ta' ruħek u ma jidirx aktar. Dan li qed ngħidu biex naqtaw qalbna ta' u ngħidu kemm għadni l-bogħod, mhux importanti kemm inti l-bogħod. Importanti mhux li inti għama jgħidilhom Ġesu lill-Fariżej, għax Ġesu jfejja il-omja, jaf ineħħihom il-katarretti. Il-problema hi jgħidilhom Ġesu li intom omja u tgħidu li taraw. Jekk dawk fostkom li huma omja, dawk fostkom li qed jarfu il-fraġilità tagħhom, li qed jiskopru kemm huma dgħajfa, kemm huma limitati, ħenjin huma. Iva, ħenjin intom semmija li intom dgħajfa, għax tagħkom hija s-saltna ta' smewwiet, intom qegħdin ħafna qrib tas-saltna. Il-problema hi għal dawk fostkom li jaħsbu li qegħdin jaraw, dawk li jgħidu iva u ma nġibux id-dinja fit-tarf u kemm inti esseġerata, insomma qaddisa minix ma lanqas jiena xitan. Ekku, dawn huma misħutin għax huma omja jgħidilna Ġesu Kristu. Eżis, dak li Alla kien kapaċi jagħmel f'Pawlu, Ġesu kapaċi jagħmlu fina. X'sab Pawlu mela f'Ġesu Kristu? Sab 3 affarijiet li jeħtieġ niskopruhom u żgur li Alla se jtihomna. L-ewwel sab li Kristu għadu ħaj. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 25, Pawlu ġie maħud quddiem il-gvernatur. L-unika ħaġa li seta' jgħid fuq Pawlu hija din, interessanti. Jgħid dawn kellhom xi kwistjoni bejniethom dwar ir-reliġjon tagħhom. U dwar ċertu Ġesu li huwa mejjed, imma dan Pawlu jgħid li huwa ħaj. Dik l-esperjenza inizjali li kellu Pawlu huwa sejjer lejn Damasku, li huwa skopra li Ġesu Kristu huwa ħaj, li Ġesu Kristu jiġifieri huwa xi ħadd li jista' jkellmu, xi ħadd li jista' jwaqqgħu minn fuq iż-żiemel, xi ħadd li jista' jagħmih, xi ħadd li jista' jneħħilu mbagħad il-għama, xi ħadd jiġifieri li jista' jidħol f'relazzjoni miegħu. Skopra li Ġesu Kristu huwa ħaj, li jrid jidħol f'relazzjoni miegħek ukoll. Mhuwiex xi ħadd hemm barra jew hemm fuq, imma xi ħadd hawnhekk tali mod li Kristu believe it or not, Kristu bħalissa qiegħed hawn fl-istudju ta' Radio Marija u ħdej kull post fejn tinsabu intom bħalissa. Pawlu kellu laqa ma' Ġesu Kristu. Xi ġifieri laqa? Ġifieri meta wieħed jidħol f'relazzjoni ma' xi ħadd u jsir jafu personalment. Pawlu skopra li Kristu huwa ħaj u skopra xi ħaġa li lilu belħitu li qatt ma seta' jniżżilha fl-istonku tiegħu. Fl-ittra lil Galatin kapitlu 2 vers 20 huwa jgħid hekk: jiena ssallabt ma' Kristu. Ngħix, imma mhux jien, imma Kristu jgħix fija. Il-ħajja li ngħix fil-ġisem qiegħda ngħixha bil-fidi fl-iben Alla li ħabbni u ta' ruħu għalija. X'sab Pawlu f'Ġesu? Sab li Ġesu ħabbu u taħajtu għalih u din qatt ma seta' jifhimha li Ġesu ħabbu u taħajtu għalih meta huwa kien midneb, meta kien kattiv, meta huwa kien qed jipprova joqtol lil Ġesu fl-insara. Hemmhekk derlu Ġesu. Kienet veru ħaġa kbira lih li kien hemm xi ħadd li ħabbu meta huwa kien ħażin, meta huwa kien qed jagħmel minn kollox sabiex joqtlu. Dak il-ħin iva derlu Ġesu Kristu. Ipprova immaġina din il-ħaġa, jien lilek qed nagħmilek ħajtek infern, qiegħda nikdeb fuqek, qed ngħid affarijiet li huma serji fuqek, all right? Jien naf li jiena ngħid li rajtek ma' raġel ieħor, jien rajtek tabbuża, ekku, qed nirvinalek il-fama tiegħek, qed noqtlok fil-veru sens tal-kelma. Ekku dak il-ħin li Ġesu ħabbu lil Pawlu u hekk iħobb lilek u lili. Ħaġa tremenda u x'tassew. Din lil Pawlu imlietu bl-imħabba.
Pawlu nduna li Kristu hu l-uniku wieħed li lilna jħobbna gratis, b'xejn, li lilna jħobbna fid-dnub tagħna u din hija importanti ħafna. Għaliex? Għal raġuni sempliċi ħafna, għax il-problema tal-bniedem tal-lum hija s-solitudni. Allura nħossuna waħedna ngħixu mbeżżajn mill-oħrajn, nibnu il-ħin kollu barrieri bejnietna, eżempju nara lil dik u nipprova ngħaddi min-naħa l-oħra ħalli nevita. Lil dik ma nkellimiex lill-oħra rrid noqgħod attenta xi ngħidilha. Le ċertu problemi aħjar ma tgħidhom il-ħadd. Ekku, nibnu diviżi bejnietna. U għaliex din is-solitudni? Għaliex aħna nħossuna profondament waħedna u ċerti affarijiet jien inżommhom hemmhekk moħbijin? Ir-raġuni profonda tas-solitudni tagħna hija waħda. Għax lilna qatt ħadd ma ħabna gratis, lilna qatt ħadd ma ħabna hekk kif aħna, imma l-oħrajn dejjem ħabbewna sakemm u jekk aħna nagħtuhom xi ħaġa lura. Ħabbewna l-interess għax se jieħdu xi ħaġa minn għandna u naturalment anki aħna nagħmlu hekk. Ir-raġuni tas-solitudni tagħna ili aħna nippruvaw ngħixu ħajjitna kollha nippretendu l-imħabba mingħand l-oħrajn għal raġuni nerġa' ngħid li lilna qatt ma ħabna gratis imma għall-interess. Allura din it-tip ta' mħabba eżis semmija tmarradna, tamilna nies nevrotiċi. Din it-tip ta' mħabba titfana iktar f'solitudni tremenda għax aħna nindunaw li ħadd ma jħobbna hekk kif aħna. U allura jekk jien bħal Pawlu insib lil xi ħadd ħaj, xi ħadd li jħobbni bla interess, li jħobbni hekk kif jiena, mhux kif suppost inkun bħalma jħobbuni l-oħrajn, jekk insib xi ħadd li qed ifittex il-ġid tiegħi aktar milli jfittex il-ġid tiegħu stess, allura jiena salv, allura allelujja. Allura jien sibt il-mediċina li lili tista' tfejjaqni mis-solitudni tiegħi, mir-rabja tiegħi, min-nevrożi tiegħi. Jekk jiena nsib lil xi ħadd li jħobbni gratis hekk b'xejn mingħajr ma jippretendi xejn lura, li lanqas hemm għalfejn inkun tajjeb sabiex huwa jħobbni, m'hemmx għalfejn inħallas il-prezz ta' tjubija sabiex iħobbni bħalma nħallas mal-oħrajn. Jekk xi ħadd iħobbni anki ħażina, anki maħmuġa, anki meta nadultera, anki meta nkun arroganti, anki meta jiena nkun violenti, jekk hemm xi ħadd li jħobbni hekk, allura nerġa' ngħid Allelujja. Dan huwa balzmu, din hija l-mediċina, dan huwa dak li jiena għandi bżonn sabiex jiena ngħix. Allura addio kalmanti, addio affettività żbaljata, allura addio dak l-affan li nfittex l-istima tal-oħrajn. X'importani allura xi jaħsbu l-oħrajn fuqi. Jien naf li hemm xi ħadd li jħobbni hekk kif jiena, li jaċċettani, li hu mimli tenerezza għalija, li ma jalaqx għajnejh meta jarani mimli qżiż. Pawlu dan sabu f'Ġesu Kristu. Int li qed tismani jaqbillek tfittxu hemm. Nagħmlu pawsa żgħira mużikali. Only a shadow. For you, O Lord, is only a shadow of your love for us, only a shadow of your love for us, your deep, abiding love. The bread we take and eat, O Lord, is your body broken and shared with us. Your body broken and shared with us. The gift of your great love. Our lives are in your
Eżis semmija, hija importanti ferm l-istima li għandu Ġesu Kristu lejja u jana naf li hu jistmani immens Pawlu jgħidli huwa jistmak immens uħti għax huwa ntaqa' miegħi mhux meta jien kont tajjeb, mhux meta jien kont qed nosserva l-liġi, mhux meta jien kont qiegħed il-Knisja nitlob, imma ntaqa' miegħi meta jien kont qed nipprova noqtlu, hemmhekk ħabni. Ekku, din l-imħabba gratis eżis semmija tfejjaqna, l-imħabba l-oħra tmarradna u għalhekk aħna morda. Nittama li aħna bħal Pawlu insibu din l-imħabba gratis ta' Ġesu Kristu biex lilna tfejjaqna tassew. Mela Pawlu skopra Ġesu Kristu li dan ix-xaħat huwa ħaj, dan ix-xaħat ħabbu u taħajtu għalih meta kien midneb. San Pawli t-tieni ħaġa li skopra hi li Ġesu Kristu u l-Messija. Il-Messija huwa dak li jissodisfa il-bżonnijiet profondi ta' poplu sħiħ. U importanti wkoll fil-ħajja tagħna li nsibu lil Messija, jiġifieri nsibu lil xi ħadd li jissodisfa il-bżonnijiet profondi tagħna. X'inhuma dawn il-bżonnijiet profondi tagħna? Huma ħafna, però sa nsemmi tnejn. Fil-ħajja tagħna ħanna bżonn li nkunu maħbubin. Kull waħda minna għandha qalb u naturalment din il-qalb trid tintela. It-toni bżonn u li nkunu utli għal xi ħadd jew għal xi ħaġa, li nkunu stmati, li nkunu importanti f'għajnejn xi ħadd. Il-problema profonda hi li aħna nfittxu li aħna nissodisfaw dawn il-bżonnijiet tagħna f'affarijiet jew f'nies li ma jistgħux jissodisfawhomna. Allura noħorġu iktar frustrati għax meta jkollok bżonn tipprova tissodisfah u mbagħad ma tissodisfax tiġi jar minn qabel. Fil-ħajja jeżisti ħafna wuġieħ eżis semmija u l-problema x'inhi illi meta tkun muġuħ ma tagħtix każ l-uġieħ tal-oħrajn, anke jekk ikollok darsa tuġak jew rasek ma jkollokx moħħ l-oħrajn u din hija l-problema. Inti muġuħ, jien muġuha, u billi jien mhux darsti għandi tuġani imma qalbi m'għandix moħħok, mhux għax jien kattiva, mhux għax jien ħażina, imma biżżejjed ħi l-problema tiegħi huma kbar u ma nistax noqgħod nisma' il-problemi tiegħek. U inti stess, int muġuha, allura m'għandekx kont toqgħod tisma' il-problemi tiegħi. Allura x'jiġri? Aħna ma nindunawx bl-uġieħ ta' xulxin. Ekk il-Vanġelu ta' San Mark kapitlu 7 vers 31 f'żewġ kelmiet jiddefinixxi s-sitwazzjoni tal-bniedem. Ġibulu wieħed trux u mbikkem u talbuh biex iqiegħed idu fuqu. Ġesu daħħal subaħ f'widnejh u meslu l-sienu bir-riq tiegħu u mbagħad refajnejh lejn is-sema, tniet tnejda u qallu effeta, jiġifieri infetaħ. U dan widnejh infetħulu l-irbiet tal-sienu nħallu minnu fih u qabad jitkellem sewwa. Dan il-vers jagħtina definizzjoni tal-bniedem, deskrizzjoni tiegħi u tiegħek. Ġibulu wieħed trux u mbikkem, żewġ kelmiet ara, trux u mbikkem. Deskrizzjoni eżatta tiegħi u tiegħek. Truxa, trux, f'liema sens? Fis-sens li ma nismax lil ieħor. Mhux għax marriċ, mhux għax ħażina, imma tant jimmedija bl-uġieħ tiegħi li m'għandix ċans nisma' lil ieħor. U ta' madwarek ħafna drabi bl-aġir tagħhom qed jgħidulek ħobbni u għati kasi. Però jien ħafna drabi inkun truxa u ma nismax il-karba tal-oħrajn u forsi għandi xi ħadd qribi, forsi anki ġodari stess li jinsab muġuħ u jimminix nisma' il-karba tiegħu jew tagħha. U muta, għaliex muta? Muta għax ma nitkellimx. Pereżempju, aħseb ftit riflessjoni żgħira. Kemm ilek ma titkellek ma' żewġek, moħħtok jew ommok, titkellem fil-verità ta', jiġifieri mhux titkellem fuq kollox u forsi ma titkellimx fuq il-bżonnijiet personali tagħhom, fuq il-ħajja tagħhom, fuq dak li qed iġalhom ibatu. Ekku, torox u muti. Pawlu sab li l-bniedem mhux ikkundannat biex jgħix mutu u trux u sab li lilu wkoll Ġesu għamillu l-bżieq fuq widnejh u fuq il-sienu u allura u seta' jitkellem mal-oħrajn u seta' jisma' lill-oħrajn.
u sab f'Ġesu Kristu xi ħadd li tassew jissodisfalu dawn il-bżonnijiet profondi tiegħu. Ekku, il-bżonn li jkun maħbub minn xi ħadd u sabu f'Ġesu Kristu. Il-bżonn li jkun utli sabu f'Ġesu Kristu wkoll. Li jkun utli mhux f'sens li jagħmel xogħol, għax jien utli għal Ġesu Kristu mhux għall-affarijiet u x-xogħol li nagħmel, għax jekk jien nimrat jew moħħi jmur, jien xorta nibqa' utli għal Ġesu Kristu. Eżis semmija, Pawlu sab dan f'Ġesu. Sabu fl-uniku wieħed li seta jissodisfa l-bżonnijiet tiegħu u għalhekk ma kienx bniedem frustrat. Nittama li anki intu jien insibu dan f'Ġesu Kristu. L-aħħar ħaġa li skopra f'Ġesu Kristu Pawlu hi sab li hu il-mulej, is-sit tiegħu. Jgħid, imma dak kollu li għalija kien qlieħ jiena ddejtu bħala telf minħabba Kristu. Jiena not kollox bħala telf ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fli nara fil-Kristu Ġesu Sidi, il-mulej tiegħi. Huwa Ġesu is-sit il-mulej tiegħek? X'inhu dak li lilek qed ixekklek? X'inhu dak li lilek qiegħed ifixklek bħalissa? X'inhu dak li lilek qed iġalek dbati? Forsi l-ħsibijiet żejda li inti għandek, forsi jidnub, il-qtieħ il-qalb, il-mart, il-familja. Ġesu huwa s-sit tagħhom dawn il-problemi. Alla qiegħed iġorna, però l-qoffa tal-problemi irridu nġorruha aħna boloħ. Il-mulej jgħidlek, qed inġorrok, qed inġorri lilek, m'iniex kapaċi inġorri l-qoffa tal-problemi tiegħek. Itfaħħom fuqi, ħallini nġorrom, jien qatt ma qarraqt bik, jien il-mulej, jien ikbar minn dawn il-problemi kollha. Nitolbu lill-mulej jatina dan ir-rigal li niskopru lil dan Ġesu Kristu, xi ħadd ħaj, xi ħadd li jħobbna gratis, xi ħadd li hu l-Messija, xi ħadd li jissodisfa l-bżonnijiet tagħna, xi ħadd li hu l-mulej u s-sit tad-diffikultajiet kollha tagħna. Alla sar bniedem propju biex jurina li huwa jħobbna, sabiex aħna nikkonvinċu lil nfusna li Alla jħobbna bis-serjetà. Li hu mu qed jippretendi xejn minn għandna, lanqas it-tjubija tagħna, mhux se jiġi xi mument li lili Ġesu Kristu si jgħidli issa ħallasni, mhux se jagħtini l-ebda kont. Alla jħobbna gratis, b'xejn u miġnun bil-imħabba għalina. Eżis semmija, nistedinkom biex tmorru titolbu llum bidejkom fuq qalbkom. Min jaf forsi llum għal xi ħadd minnkom u l-ewwel jum tal-konverżjoni ġdida fil-mulej. Nagħmlu idejna fuq qalbna bħalma għamel Pawlu. L-istorja tiegħu hija storja ta' żewġ tiqlub. Forsi tisimgħu hawnhekk il-qalb ta' Ġesu li qiegħda tħabbat favurek. Nitolbu lil Marija li anki hi kellha qalba qrib ta' Ġesu għal 9 xhur sħaħ. Propju il-qalb ta' Ġesu kienet ħafna qrib anki fiżikament qrib il-qalb ta' Marija. Nitolbu għatenna niskopru f'ħajjitna din il-qalb ta' Ġesu li qiegħda tħabbad kontinwament favuri. Insellem lilek li kont magħna. Il-paċi magħkom. Mulej taraf
fommi in bulej in siġni in rod la kajrax ma tala ġeb għamilni tala ġeb